Aktar għajnuna finanzjarja lin-negozji żaru medji. Dan hekk kif ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Malta Enterprise u l-Bank Malti għall-Iżvilupp. Tkellimna dwar dan f'aktar dettall mal-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Mario Galea li fisser dan il-Memorandum of Understanding bħala wieħed li ser jgħin lill-istess Malta Enterprise sabiex tagħti servizzi aktar wisgħin f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' assistenza finanzjarja. Malta Enterprise diġà għandha ammont ta' skemi ta' għajnuna finanzjarja, però daw huma xi ftit limitati, huma limitati mal-settur tal-manufattura u ma' attivitajiet oħra li kienu tradizzjonalment l-industrija ta' Malta. Permezz tal-ftehim nistgħu anke nħarsu lejn financing ta' proġetti oħra li ma jqgħux f'dawn il-parametri, anki forsi proġetti li jkunu iktar innovattivi, li jkunu iktar ta' teknoloġija għolja, u anki f'setturi ġodda bħal huma setturi tal-informatika, setturi tal-life sciences, setturi ta' inġinerija avanzata. Apparti li ser ikunu mejjuna numru ta' setturi ġodda, dan il-Memorandum of Understanding ser jikkontribwixxi sabiex jimtela ċertu vojt fis-settur finanzjarju li skont iċ-Chairman tal-Bank Malti għall-Iżvilupp il-Professur Josef Bonnici kien ilu jinħass. Il-Malta Development Bank qiegħed hemm biex jimla ċertu vojt fis-settur finanzjarju li ilu jinħass, speċjalment ma' kumpanniji żgħar, ma' kumpanniji innovattivi, u b'dan il-ftehim se nilħqu proċess mal-Malta Enterprise biex inkunu nistgħu nagħtu sostenn finanzjarju fejn proġett ikun vijabbli biex bekk inkunu nistgħu navanzaw l-ekonomija tagħna aktar il qudiem. B'reazzjoni għal dan il-ftehim kemm il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kif ukoll il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Chris Cardona saħħu li minkejja li pajjiżna jemmen li l-manifattura għandha posta f'Malta, jeħtieġ li jkun hemm aktar diversifikazzjoni sabiex jitnaqqas ir-riskju ekonomiku. Permezz tal-inċentivi li ser jingħataw grazzi għal dan il-Memorandum of Understanding ser ikunu mejjuna aktar setturi li jinkludu wkoll it-teknoloġija u l-innovazzjoni bilan li jkomplu jtejbu l-ekonomija ta' pajjiżna li bħalissa għaddej b'ritmu tajjeb ħafna.